George Mifsud, Aaron Psajla u Nikolaj Tanti għadhom kemm irritornaw minn xahar fl-Istati Uniti fejn immanifatturaw logħob tan-nar skont is-sena li wirtu hawnhekk u ħarquh quddiem udjenza ta' dilettanti waqt il-konvenzjoni annwali tal-Pyrotechnic Guild International li din is-sena saret fl-istat ta' Minnesota. Aaron huwa mill-Kamra tan-nar San George ta' Ħalqormi u Nikolaj mill-Kamra tan-nar Santa Katarina taż-Żurrieq. Fl-Istati Uniti huma ħadmu logħob tan-nar tal-ajru. Ħdimna xogħol ta' bomba, beraq għal-filgħodu, beraq ta' doħan, kolorit, u beraq għal-billejl. Jiena ħdimt fuq mortali tal-kulur, blalen, disinni u sfejja. Konna għadin f'post remot ħafna, kellna privatezza tagħna u ħdimna għalina, ħdimna tlieta li aħna flimkien. Kull wieħed kellu jisu fil-bidu kulħadd kellu it-task tiegħu, però mbagħad ħdimna f'sinerġija x'kieku ma konniex il-ħużu. George huwa mill-laqda tan-nar San Gabriel ta' Ħalbalzan u ħadem logħob tan-nar tal-art Ċikġivogu. Amerikani ħadmu l-irdieden li użajna hemmhekk għax billi goffi biex inġorruhom hawnhekk kienet tkun diffiċli. Tlajt hemmhekk, ħdimt il-fontani, ħdimt il-gass, minna n-niċċa, irbatnihom sar ix-xogħol u fl-aħħar mill-aħħar tellajna din l-esibizzjoni ta' nar tal-art. Għal George u sħabu fit-tim Malta l-akbar sfida kienet li rridu jaddattaw ix-xogħol li mdorrin jaħdmu Malta għaċ-ċirkustanzi li sabu fl-Istati Uniti. Il-post huwa differenti ħafna minn kif aħna mdorrin hawnhekk, il-materjal tagħhom huwa differenti minn tagħna, ir-regoli tagħhom huma differenti. Sakemm adattajna ruħna l-affarijiet li kellhom huma kellna nippruvaw ħafna affarijiet. Kollha stqarrew li l-isfidi u s-sagrifiċċji insewhom quddiem ir-riżultat aħħari u s-sodisfazzjoni li uriet l-udjenza kbira ta' Amerikani li raw ix-xogħol jinħaraq f'żewġ serati. Konna melqujn tajjeb u ħadu gost li jaraw daqsxejn nar differenti mill-soltu u mdorin jaraw ma stess. Sodisfatti ħafna bir-riżultat u bl-approach li kellna min-naħa tagħhom f'dak li għamilna li serva naħseb riklam tajjeb kemm għalina u kemm għal Malta. It-tlet pirotekniċi kienu bħala ambaxxaturi għal Malta f'dan l-avveniment b'diversi Amerikani jistaqsuhom meta l-aħjar żmien iżuru Malta biex jaraw logħob tan-nar tax-xorta imma fi kwantitajiet akbar. It-tweġiba tagħhom kienet diplomatika u rreferewhom għall-istaġun kollu tal-Festi Maltin. Saqsewna ġifieri nies li ġew jixtiequ jiġu, nies li qatt ma ġew jixtiequ li jerġgħu li jkollhom iċ-ċans jiġu għaw Malta biex jkun jistgħu jaraw fiktar kwantità ix-xogħol Malti. Fil-konvenzjoni, il-pirotekniċi Maltin kellhom iċ-ċans ukoll jitkellmu dwar il-festa Maltija b'mod sħiħ u għalhekk l-elementi kollha li jsawruha.